Bħalma tfal reġgħu lura fuq il-bankijiet tal-iskola hekk ukoll il-membri tal-Università tat-tielet età. It-tnejn filgħodu mal-150 persuna tal-fuq minn 60 sena bdew bl-ewwel lecture tagħhom fl-Istitut Kattoliku fil-Furjana. Dan huwa wieħed mit-8 ċentri fejn isiru lectures tal-Università tat-tielet età, 6 f'Malta u 2 f'Għawdex. L-atmosfera kienet waħda ta' nostalġija u eċitament għar-ritorn f'komunità li ħafna jħossuhom parti minnha. Sibna lil lettur Charles Vizanic għallim ta' bosta suġġetti fosthom il-mużika u l-films. Innota kif aktar minn kollox din isservi ta' attività soċjali għall-anzjani. Per eżempju, meta għamilt tar-rajb, jisamuli dawk il-preżentaturi ta' snin 50, il-bidu ta' snin 60, li sintendi jien kontent nitkellem fuqhom, jiġifieri hemm interaction mal-anzjani stess. Tista' tgħid fuq kull suġġett li jiġu hawnhekk il-lekxerjati. Għall-ewwel Samut din hija 18 il-sena ta' attendenza. X'ħajjarni niġi, waħda biex nimla l-ħin. U t-tieni konna ħafna suġġetti interessanti. Ngħidu aħna storja ta' Malta, se jkollna filosofija dis-sena. Illum interessanti ħafna fuq id-dimensja, jkollna ħafna suġġetti. Iżda lil mit-talim x'ikun qed jistenna l-aktar wara lezzjoni? Immorru l-belt, neħdu kafe flimkien, noqogħdu nitkellmu, mbagħad kulħadd imur lejn dar bil-kwiet. Iltqajna wkoll ma' Doris Kanataċi li ilha tattendi minn Duromlot fl-2013. Minflok ingħalqet fiha nnifisha daħlet l-Università tat-tielet età u ħeġġet anzjani bħala jagħmlu l-istess. Xi ħaġa li dejjem tieħu gost għax trid tilbes u trid toħroġ jekk toqgħod id-dar tajtu iva dina ngħaddi u dina ngħaddi, barra minn hekk tagħmel il-ħbieb u dejjem titgħallem xi ħaġa ġdida u jekk ma titgħallimx anke xi ħaġa man knowledge li għandek tista' tgħaddih il-ħadd ieħor. Il-prorettur tal-Università ta' Malta, il-Professur Carmen Samut, enfasizzat li l-Università tat-tielet età mhix post għal min għandu l-kwalifiċi akademiċi, imma għal kull min għandu xewqa li jkompli jitgħallem u jibqa' attiv. Is-suġġetti malma jvarjaw minn istorja, arti u soċjoloġija għal xjenza, politika, mużika u teknoloġija. Fuq kollox dan huwa eżempju ċari li fil-ħajja qatt mhu tard li titgħallem u kif bl-edukazzjoni tul il-ħajja tista' tikber mhux biss fl-erf imma wkoll fil-komunità.